Alessandru, Sultan tas-sema u l-ard. Fl-isem tal-Missier u tal-Iban u tal-Ispiritu Santu, Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba tal-Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Eżis ħuti minn qalbi nixtieqilkom l-għodwa tajba, ġejna hawnhekk f'dan is-santwarju jew intkom eżis ħutna maqudin magħna permezz tal-mezzi soċjali naqadna flimkien f'dan l-akbarat ta' fidi li hija l-quddiesa u xekk. Il-laqgħa tagħna mal-mulej fejn hu jiltaqa' magħna u jkellemna u jagħtina lilu nnifsu kemm fil-kelma u kemm fil-ġisem u d-demm imqaddes tiegħu. Għandna ħafna ta' xiex ngħidulu grazzi lill-mulej, per eżiskuti din hija l-ikbar grazzja ta' din hija l-ikbar grazzja li huwa jagħtina, li huwa jista' jagħtina. Għax mhux qed jagħtina xi ħaġa l-mulej, il-mulej qed jagħtina lilu nnifsu fil-quddiesa. Ejjew għalhekk nitħejjew kif jixraq, inbattlu minn qalbna id-dlam, inbattlu minn qalbna d-dunub biex qalbna tkun tista' tiddawwal bil-qawwa tal-grazzja tiegħu, tal-kelma tiegħu. Fiskiet nitolbuh jaħfrilna ħtijietna. Int li l-qajt bimħabba kbira l-indiema ta' Pietru mulej ħniena. Inti li wett il-ġenna lil ħallil it-tajjeb Kristu ħniena. Int li tidħol għalina midinbejn quddiem il-Missier mulej ħniena. Iħenna għalina Alla jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Sejdin nofru dan is-sagrifiċċju tal-quddiesa għal ruħħuna Edi għad-soppardi, nitolbu. Ħenna għalina mulej għaddejja tiegħek u kollok tieba kattar fuqna d-doni tal-grazzja tiegħek biex nitħeġġu fit-tama, fil-fidi u fl-imħabba u nisru dejjem sal-aħħar fil-ħarsien tal-kmandamenti tiegħek bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħix u jisaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Eżodu. F'dak iż-żmien Alla kellimhom u qalilhom dan kollu. Jiena u l-mulej Alla tiegħek li ħriġtek mill-art tal-Eġittu minn dar il-jasar. Ma jkollokx allat oħra għajri. La tagħmilx għalik suriet minn quxa u ebda ġbija ta' ebda ħaġa li hemm fl-għoli tas-sema jew isfel fl-art jew fil-baħar taħt l-art. La tmilx qudiemhom, la tadorhomx għaliex jiena u l-mulej Alla tiegħek. Alla jur l-impatt il-ħażen tal-missirijiet fuq l-uliet sat-tielet u r-raba' ġenerazzjoni lil dawk li joboduni. Imma nader sal-1000 nisel lil min iħobbni u jżomm il-kmandamenti tiegħi. La semmix l-isem tal-mulej Alla tiegħek fix-xejn, għaliex lil min issemmi l-isem tiegħu fix-xejn il-mulej ma jħallihx bla kastik. Ftakar f'jum is-sibt u qazzu. 6 ijiem taħdem u tagħmel kull ma għandek tagħmel. Imma s-seba' jum u jum il-misrieħ fġieħ il-mulej Alla tiegħek. Dan il-jum ma tagħmel ebda xogħol. Int, ibnek, il-qaddej u l-qaddejja tiegħek, il-bejjem tiegħek u l-barrani li jkun ġewwa bwiebek. Għax fis-6 ijiem il-mulej għamel is-smewiet u l-art, il-baħar u kull ma hemm fihom, u s-srieħ fis-7 jum. Għalhekk il-mulej bierek is-7 jum u qazzu. Weġġaħ lill-missierek u lill-ommok sabiex jitkattru jiemek fuq l-art lill-mulej Alla tiegħek jagħtik. La toqtolx,
la tagħmilx adulterju, la tisraqx, la tagħtix xhieda giddieba kontra ħajrek, la tixtieqx dar ħajrek, la tixtieqx il-mara ta' ħajrek, il-qaddej jew il-qaddejja tiegħu, l-oġol jew il-ħmar tiegħu u xejn minn kull ma għandu ħajrek. Il-kelma tal-Mulej. Mulej, int għandek il-kliem tal-ħajja ta' dejjem. Mulej, int għandek il-kliem tal-ħajja ta' dejjem. Il-liġi tal-Mulej perfetta u tagħti il-ħajja. Ix-xhieda tal-Mulej isewwa u tgħallem lil min ma jafx. Mulej, int għandek il-kliem tal-ħajja ta' dejjem. Il-preċetti tal-Mulej dritti u jferħu l-qalb. Il-kmandamenti tal-Mulej safi u jdawwal l-għajnejn. Mulej, int għandek il-kliem tal-ħajja ta' dejjem. Il-biża tal-Mulej sinċir u jibqa' dejjem. Il-ġudizzji tal-Mulej sewwa u msetqa għal kollox. Mulej, int għandek il-kliem tal-ħajja ta' dejjem. Eżes mid-deb l-aktar fin, ola mill-lasel u mill-qtar tax-xhieda. Mulej, int għandek il-kliem tal-ħajja ta' dejjem. Inqumu wieqfa għall-kelma tal-Evanġelju. Alleluja, alleluja, alleluja. Ħenjin dawk li jisimgħu l-kelma ta' Alla b'qalb tajba u sinċiera, jożżuha u jagħmlu l-frott billi jżommu sħiħ. Alleluja, alleluja, alleluja. Il-Mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju mqaddes skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxiepli tiegħu: mela jisimgħuha intom il-parabbola ta' dak li ħareġ jiżra. Kull min jisma' l-kelma tas-saltna u ma jifhimiex jersaq il-ħażejn u jisraqlu dak li jkun inżera f'qalbu. Dan huwa dak li nżera mal-mogħdija. Dak li nżera f'art kollha blat u dak li jisma' l-kelma u jilqaħħa minnu fih bil-ferħ. Imma eruq ma jkollux fih innifsu u għalhekk ftit iddum imbagħad jiġi fuqu l-awċ jew isib minn ħabtu minħabba l-kelma u malajr jitfixkel. Dak li nżera qalb ix-xewk huwa dak li jisma' l-kelma iżda l-inkwit żejjed għal ħwejjeġ tad-dinja u l-ġibda għal ġid tal-art joħonqulu il-kelma li għalhekk ma tagħmilx frott. Dak imbagħad li nżera f'art tajba huwa dak li jisma' l-kelma u jifhimha u tassew u jagħmel il-frott. Dan jagħmel 100, dak 60 u l-ieħor 30. Il-kelma tal-Mulej tifħir bit-tagħlim tal-Evanġelju nitnatfu minnu bietna. Eżisħuti ma nafx tħossukomx bħali x'en tħarsu lejn il-kampanja tagħna bħalissa wara dik is-sħana kollha li kellna. Il-kampanja kif innieġfa u x'hekk iġġiblek ħasra ħanejdu hekk tixxenna issa x-xita jekk il-bambini rejt x'in jasal żmiena u x'hekk eżisħuti. Ma nafx jiġikomx f'moħħkom li kultant qalb il-bniedem tixbaħ ukoll il-kampanja ta' qalb il-bniedem qisha dik l-art u x'hekk li jekk tiġi x-xita jekk tkun maħduma jekk is-sejt jieħu ħsiebha x'en tiġi x-xita allura ż-żrieħ li jkun hemm fija se jimbtu u jagħtu l-frott. Però qalb il-bniedem tista' wkoll tinxef ta' tista' wkoll tmut. Ma nafx tajtux każ tal-Evanġelju tal-lum dawn l-aħħar 3 ijiem prattikament rajna l-istess Vanġelu li rajna li smajna l-ħadd l-għadda fi 3 partijiet għax kienet silta pjuttost twila u għal-kapitlu 13
tal-Evanġelju skont San Mattew, l-ewwel parti tiegħu biex ngħidu hekk. U Ġesu jgħidilna dik il-parabola fejn il-bidwi joħroġ jiżra u x'hekk fl-għalqa tiegħu u xi ħud miż-żerrijat jaqgħu mal-mogħdija fil-passaġġ biex niftehmu u jiġu l-għasafar u jinaqruhom. Xi ħud jaqgħu f'art kollha blat, kien hemm ftit ħamrija, naqra xita tagħmel għaġeb, imma mbagħad jinxef malajr u għalhekk timbet malajr iż-żerrija ma tagħmilx tinxef malajr ukoll. Xi ħud joqgħu jiġu qalb ix-xewk u x-xewk nibet magħhom u ħonoqhom u xi ħud jaqgħu f'art tajba. U da x'ifisser? Kemm għandha tifsira sabiħa li tottalina din eżis ħuti. Mela kif għedna dik l-għalqa jew aħjar il-post fejn taqa' żarrija tal-kelma tal-Alla għax iż-żarrija tfisser il-bidwi huwa l-missier li jiżra l-kelma tal-Alla li hija ibnu Ġesuta. Il-kelma tal-Alla mhix il-kelma miktuba hawn. Il-kelma tal-Alla din il-kelma miktuba hija kelma ħajja li hija Ġesu ibnu. U li x'ħin taqa' fil-qalb tagħna l-aħħar isqat tista' tkun bħal dik iż-żerrija li waqgħet fil-mogħdija, fil-passaġġ. X'jiġifieri? Kif tkun il-qalb tagħna qisha l-mogħdija? Jekk il-bniedem ikollu rabtiet żejda mad-dinja, eżis ħuti. Jekk l-affarijiet ta' din id-dinja jiġu l-ewwel qabel kollox, tant huwa affissat fl-affarijiet tad-dinja li x'ħan jisma' l-kelma tagħha tal-Alla, skużawni, ma jħabbilx rasu biex jifhimha. Tidħol minn waħda u toħroġ mill-oħra, jiġi l-għadu jgħidilna Ġesu jisraqielu. Joħroġ mill-bib il-barra tal-Knisja kif ikun fil-Knisja semaħħa u ma tagħmel l-ebda effett. U x'hekk. It-tieni, iż-żerrija li waqgħet qalb il-blat. Mela dejn iż-żerrija timbet malajr. Dan jismagħha kollu entużjażmu u x'hekk. Però ż-żerrija ma tistax tinżel l-eruq fil-fond. U allura x'ħin jiġi l-għawġ tad-dinja jgħidilna Ġesu. Diż-żerrija tinxef malajr imbagħad u ma tagħtix frott. X'ifisser dan kollu? Ifisser dan huwa dak il-bniedem, eżis ħuti, li ma għandux ħajja serja ta' talb. Huwa t-talb li jagħti lill-eruq u x'hekk lill-kelma tal-Alla li taqa' fina biex ħin imbagħad insibu xi ħabbatna. Mhux għax nisimgħu l-kelma tal-Alla u nagħmlu ħilitna biex nifhmuha kollox ħajsir wartu żgħarta. Ħajjibqa' diffiċli biex ngħixuha fil-ħajja tagħna. Allura x'jagħmlilna kuraġġ biex ma naqtgħux qalbna u ngħixuha l-kelma tal-Alla anke meta huwa diffiċli. Hija ħajja serja ta' talb eżis ħuti. San George Preka, in-nisran innifsu, l-orazzjoni t-talb daqshekk irid ikun importanti għalina daqs in-nifs biex il-kelma tal-Alla x'ħin tinżera fina u ssibu minha ħabbatna biex ngħixuha, ma naqtgħux qalbna imma nibqgħu mexjin u ngħixuha. It-tielet, il-kelma tal-Alla waqgħet f'art kollha xewk. X'inhu x-xewk li joħonqilna l-kelma tal-Alla li tinżera fina, eżis ħuti? Huma people, places and things jgħidulhom fl-AA l-Alcoholics Anonymous u anki aħna hekk ngħidux hekk. Jekk għandna rabtiet żejda ma' persuni, jekk persuni il-ħbiberijiet tagħna joqogħdu jfessfsulna kontra dak li tiżra fina l-kelma tal-Alla. San George Preka mill-ġdejt jgħidilna xortejk minn ħbiebek tagħmilha mal-qaddisin issir qaddis, tagħmilha man-nies tad-dinja issir bniedem tad-dinja, jew rabtiet żejda mal-ġid tal-art, dak kollu li jimbagħad jikber mal-kelma kien ħalluh u joħnoqha. Però l-kelma tal-Alla eżis ħuti nisimgħuha. Inħobbuha l-kelma tal-Alla għax il-kelma tal-Alla hija Ġesu stess. Infittxu li nifhmuha, infittxu laqat u opportunitajiet li jenna li nifhmuha kodba tajbejn għandna kemm irridu biex nifhmuha l-kelma tal-Alla. Infittxu li ngħixuha billi nħobbu lil xulxejn għax il-kelma tal-Alla fek tissarraf dak il-frott minn 100 minn 60 u minn 30 u kemm aħna kapaċi nħobbu lil xulxin għax wara kollox il-kelma tal-Alla x'tagħmel fin eżis ħuti. Tenna ħanifhmu naħna l-niet il-missier tagħna tas-sema, laħnaħwa. U x'hekk, jien m'iniex aħjar minnkom ta' għax nitkellem hawnhekk. Aħnaħwa, kulħadd għandu vokazzjoni differenti, kulħadd għandu missjoni differenti. Kulħadd għandu il-bitqisu bit-jigsaw puzzle, kulħadd biċċa differenti imma kollha importanti f'għajnejn Alla. Kollha jħobbna Alla. Aħna l-kollu li jedu. Aħna l-koll rridu niffurmaw il-Knisja ta' Ġesu li tkompli l-missjoni ta' Ġesu fuq l-art illum
nil-mulej nisolfu ħidejna, moħħna, qalbna, riġlejna, ġisimna, ħajjitna kollha kemm hi biex ikompli il-missjoni tiegħu fuq l-art biex jasal għand il-familja tagħna, għand il-ħbieb tagħna, għand dawk li jkunu fuq ix-xogħol magħna, għand dawk li forsi huma mbedin ftit mill-mulej. Il-mulej għandu bżonn lili u lilek biex iħobbhom, biex jurihom li jħobbhom l-ewwel qabel kollox Ħuti. Ejjew għalhekk illum smajna qari sabiħ ħafna, l-ewwel qari tal-lum il-kmandamenti u xekk li huma l-bażi ta' kull soċjetà ċivilizzata tal-kmandamenti. Ovvjament baqa' ftit l-idea tat-Testament il-qadim ta' poplu li qabel kien jadur Allat folozz li Allat ħsibhom biex ipattuha lill-bniedem u xekk imbagħad Ġesu il-kmandamenti jsibu l-milja tagħhom u jgħidilna u xekk. Jgħidilna Ġesu stess, jien ma ġejx biex inwaqqa l-liġi ma biex inwassala għal perfezzjoni. U nfatt is-salm kemm hu sabiħ. Mulej, int għandek il-kliem tal-ħajja ta' dejjem. Eżes mid-deb l-aktar fejn. Għax id-deb inħalluh warajna xi darba ta' anke djamanti. Forsi ma jispiċċawx huma maħna nispiċċaw qabilhom u x'hekk. U allura x'iswa? Imma l-kelma tal-la le, l-imħabba tal-la le, dik tibqa' magħna għal dejjem. Għalhekk kifa mulej, ngħidulek grazzi. Għax inti mulej, int għandek il-kliem tal-ħajja ta' dejjem. Mu bil-bieqfak jiġobkom? Il-kelma tal-mulej hija għalina dawl u ferħ. Nitolbu li aħna nkunu art tajba biex nilqgħu din il-kelma u nagħmluha. Ngħidu għalhekk tkun il-kelma tiegħek mużbieħ għal riġlejna flimkien. Mużbieħ għal riġlejna, għar-rajja tal-Knisja biex meħlusin minn kull kilba għal poter u għas-suċċess imexxu lil bnedmejn fis-smieħ tal-kelma jkunu l-ewwel li jagħmluha. Nitolbu tkun il-kelma tiegħek mużbieħ għal riġlejna għal popli sabiex iwarbu l-egoiżmu nazzjonali u jfittxu l-paċi u tqassim tal-ġejt bejn kulħadd. Nitolbu tkun il-kelma tiegħek mużbieħ għal riġlejna għal dawk li huma l-kollox indifferenti għal grazzja tiegħek sabiex niedma u sobjena iduru lejk. Nitolbu tkun il-kelma tiegħek mużbieħ għal riġlejna għalina biex mimlijin bil-fiduċja fil-providenza nfittxu l-ewwel is-saltna tiegħek. Nitolbu tkun il-kelma tiegħek mużbieħ għal riġlejna. Bħal dejjem eżis ħuti niftakru mu speċjali fikom eżis ħutna anzjani, morda, persuni bi bżonnijiet speċjali li segwu dil-quddiesa minn djarkom jew mill-isptarijiet jew fejn qegħdin u xekk. Nitolbu għal dawk li jieħdu ħsiebkom fil-vokazzjoni tagħhom, nitolbu għalihom biex fikom jaraw il-Ġesu, nitolbu għal dawk li jitolbuna, nitolbu għalihom eżis ħuti għal dawk li għandhom bżonn tat-talb tagħna bħalissa mu speċjali persuni li forsi għaddejjin minn xi mument mudlam tal-ħajja. Issa wasalna l-mument importanti ħafna eżis ħuti li huwa skiet. Għandna bżonn napprezzaw iktar. Taf x'nagħmlu f'dal-mument? Mela fuq idek waħda żomm il-kelma tal-la li smajna. X'qed li jien Ġesu? Dejjem hekk x'nkunu ħanisimgħu il-kelma tal-la mulej xi trid tgħidlej għax il-mulej ikellemna ta' bil-ħaq Mulej xi trid tgħidli fuq idek l-oħra ħajtek. Kif inhi bħalissa? Bis-sabiħ, bl-sabiħ, bit-tluħ u bl-inżow, bil-ferħ u bin-niket, ħajtek kif inhi. Ħanaqduhom flimkien fit-talba tagħna lill-mulej fi-skiet. Mulej il-kelma li għadna kemm samna u l-Ewkaristija li qegħdin niċċelebraw jagħtuna l-qawwa biex fil-fedeltà tagħna lejk u fil-imħabba ta' bejnietna nibdew dejjem il-ġdejt bi Kristus jedna. Imbierek int, mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-jubitek tajtna l-ħobs li qegħdin nofrulek, frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru ta' dan l-ilma u nbejt
ikollna sem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna l-bnedmin. Imbierek int, Mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-jubitek tajtna l-imbejt li qegħdin nofrulek, frott tad-dielja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Il-qana Mulej Alla tagħna, qum li wniedma quddiemek u għamel li jkun jogħġbok dan is-sagrifiċċju li sejrin nofrulek. Naddafni Mulej minn żuniti u d-dunub tiegħi neħħili. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. U Alla, inti ġbart u temmejt is-sagrifiċċji kollha tal-patt il-qadiem fis-sagrifiċċju wieħed u perfett tal-patt il-ġdejd. Ilqa' dan is-sagrifiċċju li sejrin joffrulek il-qaddejja tiegħek u qazzu kif qaddist dak ta' qabel biex l-offerta li fġieħ il-kobor tiegħek saritlek minn kull wieħed u waħda minna tkun tiswa s-salvazzjoni ta' kulħadd bi Kristu Siedna. Il-Mulej magħkom. Nerfew lubna l-fuq, niżżu ħajr lill-Mulej Alla tagħna. Int sejjaħt lill-Abraham u ħriġtu minn ardu sabiex tagħmlu missier tal-ġnus kollha. Int qanqalt lil Mosè biex jeħles lill-poplu tiegħek u jmexxih lejn l-art imwiegħda minnek. U fil-milja ta' żminijiet int batt lil-ibnek il-waħdieni biex jgħix u jammar fostna sabiex jaħlisna mid-dnub u l-mewt. U sawwabt l-Ispiritu tiegħek biex jiġbor il-ġnus kollha u jaqadhom f'poplu ġdejd. Werriet tas-saltna tiegħek poplu li jgħix fil-qagħda tal-libertà ta' wlied li l-liġi tiegħu hija l-kmandament tal-imħabba tiegħek. Għal dan l-emil ta' tieba tiegħek faqda mal-anġli u l-qaddisin tiegħek bleħen wieħed intennu l-innu tal-glorja tiegħek. Għaddejs, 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 Mulej Alla tal-eżerċti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewiet, imbierek minn ġej fisem il-Mulej. Osanna fil-għoli tas-smewiet. Għaddejs tas-sewwint Mulej, int lajn ta' kull dusija, għaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien sejjinata biex minn raj ħibati ħal ħobs radd il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal ħudu u jxorbu minnu il-koll għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejd li jibqa' għal dejjem, id-demm li jixxerred għalikom u għal bnedmejn kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu l-misteru tal-fidej inħabbru l-mewt tiegħek Mulej, nxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, noffrulek missier il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu lill-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar Mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha wettaqa fl-imħabba
flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-isfijiet u l-ministri kollha tiegħek u mal-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, mod speċjali llum qegħdin nitolbu għar-ruħuna Edi Azzoppardi. Ftakar fil-mejtin kollha daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġini Mqazza, Omm Alla u Omm tagħna Marija, mar-raġel ġus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Kif tkun taf qalbek qalbi tixbaħx lill-mogħdija, tixbaħx lill-art kollha blat, tixbaħx lill-art bix-xewk, jew anke li xart imħejjija fejn il-kelma talla taqgħu tinbet u tagħti l-frott. Eżis ħuti test wieħed hemm li mħabba ta' bejnietna ta' kien ħobbu kif tħobb id-dinja, tħobb il-min jaqbillek u ma taħfirx u ma trix taħfer u ma trix titlob maħfra, allura l-kelma tallet taqa' f'waħda minn dawk l-ewwel tlieta biex niftehmu. Kien ħobbu kif iħobbna Ġesu, jekk nemmnu ta' bilħaq laħna ħwa ta' xulxejn, ħadd mu aħjar minn ħadd u ħadd mu għar minn ħadd. Nemmnu li Allu għall-Missier tagħna l-koll jieħu gost jarana ninħabbu bħala wliedu u naħfru lil xulxin u nitolbu maħfra lil xulxin meta nonqsu l-xulxejn. Allura iva l-kelma Alla qiegħda tagħmel il-frott. Jekk nagħmlu ħilitna biex inħobbu dejjem aktar. Daku, ejjew għalhekk ngħidu t-talba tal-missierna, it-talba li qed tgħidilna dan kollu li qed x'hekk fi kliem li tawulna Ġesu stess. Ngħidu flimkien, missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritint kif fis-sema u hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna, bħalma naħfru lil min ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrid, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-Apostli tiegħek, inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħarisx lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija stimulaqda li jien trid fija, inti li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxejn. Il-ġisem flimkien mad-demm ta' Sidna Ġesu Kristu kun jiswew lilna li ser nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja tina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-Missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu inti tajt il-ħajja lid-dinja. B'dan il-ġisem u d-demm għaddejs tiegħek eħlisni minn ħtijieti kollha u minn kull ħażen, żommni dejjem fidej lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Danu l-ħaruf Alla, danu Ġesu li jneħħi d-nubiet tagħna u tad-dinja kollha ħen dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoq lejx tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Il-ġisem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem. Amen. Id-demm ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem.
Eżis ħut illum il-ġimgħa ejjew nitfgħu ħarsitna fuq Ġesu msallab u bil-qalb inselmulu. Nadurawk, o Ġesu, u nberkuk. Nadurawk, o Ġesu, u nberkuk. Nadurawk, o Ġesu, u nberkuk. Nitolbu. Ieqaf bit-tieba mal-poplu tiegħek mulej biex kif għarraftu l-misteri tas-sema hekk ukoll tbedu mill-modi tiegħu u tagħtih ħajja ġdida bi Kristu Siedna il-mulej magħkom. Ibarikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. U l-jum it-tajjeb lilkom ilkoll. Madonna